Din il-binja hija miraklu. Malta kellha bżonna. Kienet din id-dikjarazzjoni illi lisnet iċ-chairperson ta' Hospice Malta Bernadette Bonnici-Kind matul l-indirizzi li għamlet fil-ftuħ tal-kumpless St. Michael Hospice f'Santa Venera. Huwa miraklu kważi, taf kif. Parti minn hekk, x-xogħol kien estensiv kif tistgħu taraw, għax kien post antik, u aħna sa huwa post modern, bil-amenities kollha u bil-komfort kollu, bil-konvenjenzi kollha għall-pazjenti u għall-familji. Kien hawn bżonnu, Malta kellha bżonnu fil-fatt. Mhux hospice, Malta u l-Maltin huwa ċin. Bonnici-Kind tispjega li din il-binja hija neċessità u mhux lussu. Dan fil-waqt li tenniet li Hospice Malta qed tkompli tkabbar is-servizzi fil-komunità u anke fil-kumpless tagħha billi tkun ta' spalla għal kulħadd. Il-Mart iġib ħafna sfidi u l-Hospice qiegħdaw propjament biex tkun ta' spalla għal kull min għandu bżonn dik l-ispalla. U nwedkom li se ngħinu l-kulħadd. Preżenti għal ftuħ ta' dan il-kumpless kien hemm l-ogħla awtoritajiet ta' pajjiżna fosthom il-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono, illi fid-diskors illi waslet stqarret li dan il-post huwa turija ċara tal-ġenerożità tal-poplu, tal-valuri vibranti illi jinħadnu bħala pajjiż maqut. Hawnhekk għandna prova ċara illi il-valuri illi aħna nożżu huma vibranti u li dawn huma fuq quddiem u huma dawk illi jissimbolizzaw l-għaqda tal-ġens Malti. Il-President spjegat illi fejn ma hemmx fejqan huma biss is-sosten, it-tama, l-imħabba u d-dinjità illi tipprovdi l-hospice sabiex il-familja u l-persuna fil-bżonn jonqsilhom il-pis minn fuqhom. Min-naħa tiegħu l-Arċisqof Charles Scicluna ddeskriva din il-binja bħala l-għadba għall-ġenna, il-post illi wieħed jaraf kemm hi prezzjuża il-ħajja li ngħixu. Jiena nbierek dan il-post biex ikun dan għadba l-ġenna fej kull min jersa hawnhekk jħossu stmat, maħbub u jħossu trattat dinjità kbira. Il-binja tal-Istitut Adelaide Cini ngħatat lil Hospice Malta mill-Knisja lura fl-2018 u b'14 miljun euro investiment issa saret binja li toffri kura paljattiva lil 1500 pazjent fis-sena u għandha numru ta' faċilitajiet fosthom ġim kif ukoll hairdresser. Bekk, Hospice Malta se tkun tista' tkompli x-xogħol tagħha billi tkun ta' tama, imħabba u wens lil dawk kollha li l-aktar ikollhom bżonn fl-aħħar momenti ta' ħajjithom. Preżenti għal din l-inaugurazzjoni kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech flimkien mas-sinjura tiegħu kif ukoll numru ta' deputati parlamentari miż-żewġ naħat tal-Kamra tar-Rappreżentanti.